qalu, qiebel dan il-kliem min jiflaħ jisimgħu. Minn dakinhar bosta mid-disċiepli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax.
Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna żnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Se nitolbu flimkien ir-Rożarju tal-Ewkaristija. Fl-ewwel misteru nikkontemplaw lil Ġesu li jitma' kollha ta' 5,000 ruħ. Mill-Evanġelju skont San Mark. Ġesu ħal 5 ħobżiet u 2 ħudiet, refa' għajnejh lejn is-sema, bierek qasam il-ħobżiet. U lejn Ġesu, l-Ewkaristija hija ran tal-ħajja ta' dejjem. Inti wettna li min jiekol ġismek u jixrob demmek, inti tqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Ilqa' fiħdanek il-qutna li daħlu qabilna fl-eternità u qajjimhom għal ħajja ta' dejjem. Missierna li jinti tissawi jinqaddis ismek tiġi saltnatek jkun li tridien fis-sema il-abdal. Sana kuljum matina
Maria, ringrazia Maria, il Mulenie, in perché tu foste in sangue, in bere che frota di Dio Gesù. Maria, ringrazia Maria, il Mulenie, in perché tu foste in sangue, in bere che frota di Dio Gesù. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché ti foste in sangue, bere che pronta giudia di Gesù. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché ti foste in sangue, bere che pronta giudia di Gesù. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché ti fosse in sangue, bere che pronta giudia di Gesù. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché ti fosse in sangue, bere che pronta giudia di Gesù. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché ti fosse in sangue, bere che pronta giudia di Gesù. Perché ti fosse in sangue, bere che pronta giudia di Gesù. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché ti fosse in sangue, bere che pronta giudia di Gesù. Kontemplaw li Ġesu li jitlob il-fidi mit-tixxiepli tiegħu. Mill-Evanġelju skont San Ġwan. Ġesu kompla jgħidilhom, dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Ħafna dix-xiebli tiegħu meta semgħu qalu, qiebel dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. Min dakinhar bosta mid-dixxiebli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax. Maria, Maria, Caparina, Medembeni, Sofia, Talmutana, Amen. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché tu foste in sangue, in bere che pronta giudia di Gesù. Maria, grazia Maria, il Mulenie, perché tu foste in sangue, in bere che pronta giudia di Gesù. Maria, Mill-Evanġelju skont San Mattew. L-ewwel jum tal-għalbin, id-dixxiebli resqu lejn Ġesu qalulu,
inħejjulek il-qalb tagħna. Għax fija trid tiċċelebra lejl tiegħek magħna. Għatina l-grazzja li nersqu dejjem lejn is-sagrament kbir tal-Ewkaristija b'qalb imħejjija sewwa. Missierna, illi inti fis-snawin, jitqaddis ismek tiġi tal-bnadi, ikun li tridin kif is-sema dak l-ardi. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, il-berkit fost il-nisa, bil-birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, il-berkit fost il-nisa, bil-birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, Berkit fost il-nisa u il-birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, berkit fost il-nisa u il-birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, berkit fost il-nisa u il-birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, imberkit fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, imberkit fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, Berkit fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, berkit fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mill-Lija, l-mulejniek, berkit fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lil-Missier u lil-Liber u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li tjomna, għalik ismak tal-tana, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfredna l-kulitna, għarisna min-nar tal-infern, u ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Adorau nostra sema, Domina panis et lei, in sabatat auira, in til parashatai ki, adorau nostra sema, il-ħames misteru nikkontemplaw meta Ġesu jwaqqa
tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuħtiet, u ħanina u hija u ħelwa Verġini Marija, itlob għalina qaddisa u Malla. Skont il-fema tal-Papa, msirna li jinti bisme u jinti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trikin fis-sema iktar fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mibdija l-mulejmiet, imbirka jinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuħtiet Ġesus. Gloria lil-Missir u lil-Libren lil-Ispirtu Santo. Għaddiru mulej l-istriet ta' dejjem, jistriħu fil-paċi, Verġini ħamel il-fadil. Slim għalik Marija, bil-grazzja mibdija l-mulejmiet, imbirka jinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuħtiet Ġesus. Verġini fit-twelid, slim għalik Marija, bil-grazzja mibdija l-mulejmiet, tal-li bqajt magħna fl-Ewkaristija. Int li l-imħabba tiegħek waslitek biex mhux biss issir bniedem bħalna u tgħix fostna. Mhux biss biex tmut għalina fuq is-salib. Imma wkoll biex issir ikel għalina. Ħalli nistgħu nirċevuk u ngħixu bik. Itolbukum lejn Ġesu. Iġbidna dejjem aktar lejk f'dan is-sagrament tal-imħabba. Jenna nħossu l-imħabba li għandek għalina. Kabbarna fil-ħbiberija miegħek. Daħħalna dejjem aktar fl-intimità miegħek. Għatina li ngħixu bik u għalik. Biex inkunu nistgħu wkoll Ġesu inwasslu l-imħabba tiegħek lil ħutna l-bnedmin l-oħra, speċjalment dawk li niltaqgħu magħhom kuljum. Enna u Ġesu biex insiru aħna wkoll Ewkaristija għal ħutna, Ewkaristija għal dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna.
Gloria al Espíritu, el Liben, el Espíritu Santo. O alla nifdan is-sakrament tal-aġi, ħalekna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li korbu li niemu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina blajda dak rebħilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-salla għal-dejjem ta' dejjem. Mira